Il-poplu li jrid li pajjiżna ma jerġax jgħaddi minn kriżi simili għal dik li għaddej minna bħalissa għandu jinsisti li Joseph Muscat jitlaq immedjatament. Jiddikjara dan il-lettur fl-Università ta' Malta u analista politiku Ranier Fsadni li f'artiklu fit-Times of Malta jiddikjara li l-protesti huma bżonjużi fid-dawl tas-sitwazzjoni preżenti. Fsadni jgħid li Joseph Muscat spiċċa disgrazzjat għal 3 darbiet fi ftit jiem. L-ewwel meta għal 3 snin sħaħ żgura li nies perikolużi ikomplu joperaw jisu xejn mhu xejn. Imbagħad minħabba l-imġiba tiegħu fil-pubbliku fil-ġimgħat li għaddew, kif ukoll l-insistenza tiegħu li ma jirreżenjax immedjatament minkejja li professjonisti, unions u imprendituri għalulu li qed jagħmel ħsara lil pajjiżna. Minflok jinnota Ranier Fsadni, Joseph Muscat qed idur Malta u Għawdex għal farewell tour waqt li jilagħba li xi martri u saħansitra jiddikjara li qed iġorr aktar responsabbiltà milli jmissu. Dan fil-waqt li għadu jokkupa kariga f'Kastilja meta l-ex Chief of Staff tiegħu jinsab taħt investigazzjoni. U fid-dawl ta' dan kollu li Fsadni jfakkar li f'demokrazija b'saħħithom il-mexxejja jħallsu prezz għall-inkompetenza tagħhom jew meta jieħdu ġudizzju ħażin. Iżda f'Malta, Muscat qed jipprova jbellaħħa lill-poplu li qed jagħmlilna xi pjaċir. Ranier Fsadni jirrimarka li lanqas il-Partit Laburista mu jirrikonoxxi din il-ħsara meta huwa ovvju li pajjiżna għandu bżonn trattament xieraq biex ifieq. Għalhekk jinsisti li l-protesti huma bżonjużi u jiddikjara li pajjiżna għandu bżonn nies li jaġixxu kontra min jittollera l-ksur tal-liġi għaliex qed nirriskjaw li titwitta triq għal kriżi li jmiss jekk ma tittieħidx azzjoni.